Tiftakruhom dawn ix-xeni? Xeni ta' pajjiż li kien imsieħeb fl-Unjoni Ewropea, iżda m'għadda sfnaqbut li kien minsuċa spejjeż tal-libertà tal-espressjoni. 8 snin wara li dram kontroversjali Ingliż Stitching ma tħallix jittella f'Malta b'ordni tal-qorti, finalment il-pubbliku Malti se jkun jista' jarah. Dan id-dram bi produzzjoni ta' Adrian Buckle huwa bejn żewġ atturi li se jagħtu stampa ta' koppja li tidħol fi kwistjonijiet morali u etiċi. Id-dram artistiku joffri xeni vulgaru b'saħħithom ħafna kif jispjega fuq id-direttur ta' dram. Li din il-koppja li dejjem tiġġieled, dejjem ikollhom il-ġlied bejnietom, f'mument minnhom jisiru jafu li se jkollhom tarbija. U minn hemm inridu jieħdu deċiżjoni din hija koppja Ingliża, u allura l-ixu tal-abort joħroġ hawnhekk ukoll. Dan id-dram se jittella x-xahar id-dieħel fl-istudju ta' Teatru Manuel. Fost l-oħrajn se jkun jista' jittella wara li kien hemm bidliet fil-liġi taċ-ċensura li daħlu fis-seħħ daqs 3 snin ilu. Il-Ministru Owen Bonnici li kien strumentali biex daħlu dawn il-bidliet fil-liġi taċ-ċensura spjega kif l-arti m'għadix bis-sarima ma' ħalqa. Il-fatt li din il-play Stitching ħadd ittella hija fiha nnifisha prova ta' kemm inbidlu l-affarijiet minn snin ilu sal-lum. Huwa faċli titkellem dwar tisħiħ tad-demokrazija, imma l-ħila hija li tagħmel affarijiet li jsaħħu d-demokrazija u l-libertà tal-espressjoni. Jiena kburi ħafna illi taħt dan il-gvern plays bħal dawn ikun jistgħu jittellaw u ċ-ċensura saret xi ħaġa tal-immoddi.